Merħba ħbibu bħalma weddikom fl-aħħar programm tal-aħħar sensiela, illum se nibdew sensiela ġdida, sensiela li ħanitkellmu fuq dik li aħna nsejħula il-mixja. Meta kredent jgħaddi minn bidla, meta bniedem li ma jemminx issa jiġi jemmen irid jgħaddi minn dik li aħna nsejħula bidla. Illa għaliex jekk inti ma tinbidilx, allura inti m'intix se ssir kreatura ġdida. Biex issir kreatura ġdida, inti ser tinbidel. Mela qabel kont qed tikser il-liġi tal-Alla, qabel kont qed tikser l-10 mandamenti jew anke wieħed minnhom. Imma llum inti kreatura ġdida. Illum inti tajt ħajtek illa l-missier permezz ta' Jexua l-Messija u qed twedu illi ħtibda timxi mal-kmandamenti tiegħu. U issir bidla fil-persuna, il-mod kif naħsbu, il-mod kif nitkellmu u anke il-mod kif naġixxu. Din hija l-bidla li ssir f'kull wieħed u waħda minna. Imma mhix biss l-uniku bidla li ssir fina meta aħna insiru kreatura ġdida. Hemm bidla anke fil-ħin li ngħixu, fil-kalendarju tagħna. Bħala kredenti nimxu ma' kalendarju differenti. Ma jfissirx li s-sena tagħna ma tibdilx fl-ewwel ta' Jannar bħalma tibda ta' kulħadd, imma spiritwalment il-kalendarju li aħna nimxu fuqu huwa kalendarju differenti minn dawk li jżommu ħafna kredenti oħra, ħafna kim sejħa Kristjani. Inti għandek Kristjani li għalkemm illum il-ġurnata huma Kristjani xorta baqgħu jimxu mal-kalendarju tal-Knisja Pagana Rumana Kattolika. Imma meta inti verament issir kredent, meta inti verament ta' ħajtek il-Alla issa ħatgħaddi biex tgħix f'medda ta' ħin differenti, kalendarju differenti, time frame differenti. X'jiġifieri? Jiġifieri issa inti il-pjanijiet tiegħek m'għadhomx fuq meta ġej il-Christmas u meta se ġej l-Easter u meta ħa niċċelebraw San Valentinu. Inti ma jinteressakx aktar issa meta ġej l-aħħar ta' Ottubru u l-ewwel ta' Novembru biex tagħmel il-Hallelujah party. Illa għaliex għax dawn huma festi illi ħarġet bihom il-Knisja Rumana Kattolika mhumiex festi li għandna Alla għalilna biex inżommu u għaldaqstant il-mument illi inti issir kredent, meta qed ngħid issir kredent jiġifieri ta' ħajtek il-Alla permezz ta' Jexua l-Messija, inti issa ser tagħżel sabiex tibda timxi wara is-seba' festi tal-Mulej. Hemm seba' festi illi anke għandna programmi fuqhom nitkellmu fuqhom. Morru isimgħuhom, seba' festi fejn fihom Alla żvelanna il-pjan tiegħu, il-pjan ta' salvazzjoni. Il-pjan ta' salvazzjoni tal-Alla insibuh f'dan il-pjan ta' seba' festi li għalinna Alla biex kull sena niċċelebraw. Din hija waħda mill-problemi ta' ħafna hekk imsejħa kredenti Kristjani li jgħidu li huma Kristjani, jgħidu li jħobbu l-Alla u li jimxu wara Kristu, ma fl-istess ħin baqgħu xorta jiċċelebraw festi pagani tad-dinja u anzi mhux tal-li ma jiċċelebrawx is-seba' festi tal-Mulej jelli tant illi jgħidu llum m'għandniex taħtom u m'għandniex għalfejn niċċelebrawhom. Din hija xi ħaġa tal-biża' ma niddejjaqx ngħidha u qogħdu attenti ħbib tiegħi Alla qatt ma kmandana, qatt ma tana kmandament, qatt mordnanna inżommu daw il-festi pagani. Imma hemm seba' festi li aħna il-komunità ta' Malta Messjanika inżommu kull sena illi Alla għalilna rridu kull sena nżommuhom u aħna hekk nagħmlu biex nobdu lill-Alla l-Missier. Inkella jekk inti għalhekk qed timxi mal-festi l-antiki, mal-festi li tal-Knisja Rumana Kattolika jew inkella tal-Knisja Evanġelika hekk imsejjaħ il-Hallelujah party pereżempju, inti m'inti kreatura ġdida xejn. Inti għadek list pagan. Xi ħaġa li ħansemmu f'dan il-programm hija differenza bejn atej u pagan. Aħna ma nitkellmux fuq l-atej, aħna nitkellmu fuq il-pagani. Min huma l-pagani? Il-pagani huma dawk in-nies li jemmnu b'Alla imma jadorawh kif iridu huma. Mhumiex qed jadoraw Alla kif Alla jridhom. Nies li jemmnu f'Alla jista' jkun Alla differenti minn ta' Abraham ukoll ma jemmnu f'xi ħadd.
U allura mhux qed iqimu lill-Alla ta' Abram, ta' Eżak u ta' Ġakob. Dawn huma nies pagani. Imbagħad għandek l-atej illi ma jemnux illi hemm Alla. Il-messaġġ li ħan nitkellmu fuq huwa kemm għall-atej u kemm għal dawk il-pagani u nerġa' ngħid dan il-messaġġ huwa għal dawk il-Kristjani illi għalkemm jgħidu li huma Kristjani xorta għadhom jimxu mal-festi pagani tal-Knisja Rumana Kattolika. U dak li jfisser meta ngħidu aħna ssirna kreatura ġdida, issa ma qbajniex nagħmlu dawk l-affarijiet ta' qabel, issa qed nagħmlu l-affarijiet skont kif qed jgħidilna Alla. U nerġa' ngħid Alla imkien ma qalilna biex nagħmlu dal-affarijiet biex nżommu festi bħal huwa l-Miliet u bħal huwa l-Easter u bħal huwa San Valentino biex niċċelebraw il-Hallelujah Party. Imma jekk inti ħteqpa' tagħmel dan, allura jfisser li inti ġo fik ma inbidel xejn. U allura l-mistoqsija tiegħek għandha tkun inti verament l-Ispirtu tal-Alla, l-Ispirtu Santu qiegħed imexxik fil-verità jew qed tħalli l-bniedem imexxik minn imnieħlek. Issa dina nifhimha, dina mhijiex bidla li ssir f'ġurnata. Inti ma ssirx kreatura ġdida f'ġurnata. Għax illum tajt ħajtek il-Alla permezz Jexua l-Messija issa inti kreatura ġdida. Iva, imma ma tinbidilx f'24 siegħa, hija mixja. Hija mixja li rridu neqpaw mixjin kontinwament, dejjem għaddejjin. Noqogħdu attenti bħalma ħanaraw issa anke ħanaqraw ċertu skritturi biex ngħidilkom x'ġifieri noqogħdu attenti. Illa li din hija mixja u din il-mixja minn dejjem kienet, din mhijiex xi ħaġa ġdida illi ħareġ biha xi ħadd modern. Nafu illi hemm gruppi illi huma wkoll reliġjużi illi jgħidu li huma mixjin il-mixja. Sfortunatament il-mixja tagħhom hija fil-passaġġ il-ħażin għax jekk inti mhix il-mixja u għadek qed tiċċelebra daw il-festi pagani, allura m'intix qiegħed fit-triq it-tajba, inti qiegħed fil-passaġġ il-ħażin. Passaġġ illi bħalma ħanaraw anki forsi mhux f'dal-programm, forsi f'ta' warajh għax naħsbu li għandna aktar minn programm wieħed biex inwasslu dan il-messaġġ. Passaġġ illi jekk inti ħatgħaddu minnu mu ħajwaslek imkien. Ma ħatasal imkien billi tiċċelebra l-Miliet, minti ħatasal imkien billi tiċċelebra l-Easter u San Valentino, minti ħatasal imkien billi tiċċelebra il-Hallelujah Party fl-aħħar ta' Ottubru. Inti tasal biss jekk tgħaddi mit-triq li Alla jridek tgħaddi minnha. U triq li Alla jridna ngħaddu minnha hija dik it-triq li hu qed jordnanna fejn qed jgħidilna isma' għawda u s-seba' festi illi tridu iżżommuhom kull sena. U f'daw is-seba' festi naraw il-pjan tas-salvazzjoni jinfetaħ kollu qudiemna. U dan huwa s-sabiħ tal-kelma tal-Alla. Imma bħalma qedtilkom dinha hija mixja illi kienet minn dejjem mhix xi ħaġa li ħarġu biha xi komunità katakomunali moderna, imma hija xi ħaġa li minn dejjem kienet. Abraham pereżempju. Abraham kien imsejjaħ minn Alla biex imur minn Ur sa Kanan. Ma kienx hemm vapuri, ma kienx hemm ajruplani, kienet mixja li Abraham rid jagħmel. U matul din il-mixja il-fidi tiegħu falla żdiedet, anzi Alla uża dan il-vjaġġ bejn Ur u Kanan sabiex ikun jista' jibni l-Abram fil-fidi tiegħu. Fil-fatt nafu li Abraham f'dina il-mixja anke wara li wasal fl-art ta' Kanan, fil-mixja tiegħu kien ittestjat. Nafu meta Abraham, pereżempju, Alla qallu biex joqtol l-Iżak u jissagrifikah. X'kien qed jagħmel Alla hemmhekk? Kien qed japprovah, kien qed jara jekk Abraham iħobbux bħalma l-pagani jħobbu l-allat tagħhom. Allura f'din il-mixja aħna rridu noqogħdu attenti li ma nsibux xi nażba u naqgħu fiha. Waħda minn nażbiet hija pereżempju li llum m'għadniex taħt il-liġi u ħafna jaqgħu f'din in-nażba. Imma dan affarijiet illi ħanitkellmu fuqhom matul il-programm. Ejja ħankomplu bl-argument. Naraw ukoll pereżempju Mosè li wara li ħarab mill-Eġittu, naraw ħarab mill-Eġittu Mosè u għamel 40 sena ma' Ġetro joħodlu ħsieb in-naġġ. Alla
kien qed juża il-Mose sabiex jgħalmu kif għandu jieħu ħsieb il-merħla li Alla kien se jafdalu. U għamel 40 sena ma' Ġetro qabel reġa' mar lura u ħareġ il-poplu mill-Eġittu, imma l-istorja ta' Mose ma taqafx hemm. Mose għamel 40 sena oħra wkoll fid-deżert li hija dik il-mixja li aħna għaddejjin minnha bħalissa. Aħna l-koll għaddejjin minn dan id-deżert, sejrin lejn l-Art Imwiegħda, għadna ma wasalniex, nafu fejn sejrin, nafu x'in id-destinazzjoni, imma rridu noqogħdu attenti illi fi-triq ma nsibux min jagħmlilna l-ostakoli, min jagħmlilna n-nases u naqgħu fihom sforz l-injoranza tagħna. Mose wkoll ġie ttestjat u aħna nafu li Mose Alla ma ppermettilux jidħol ġol l-Art Imwiegħda minħabba li m'għaddix minn test. Kulħadd jafa l-istorja ta' meta Alla ordnalu biex iħabbat mal-blata darba u joħroġ l-ilma minnha u Mose ħabbat aktar minn darba għax rara l-ilma ma ġiex u tal-li ġara hekk, tal-li Mose anzi rrabja, Alla qallu m'intix ħadd tidħol fl-Art Imwiegħda tara minn barra. Fil-fatt bħalissa f'din il-paraxà li qed nitkellmu fuqha fuq Malta mis-sena jekk wasalna f'dak iż-żmien fejn Alla lil Mose qed jgħidlu itla fuq il-muntanja u prepara ruħek ħalli tħares ma' kullimkien tara l-Art Imwiegħda li l-poplu se jidħol fiha imma inti prepara ruħek illa li sta tingħaqad ma' missirjietek u maħutek fid-dinja l-oħra. Tara fuq il-muntanja prattikalment biex imut. Imma allura qed naraw li kemm Mose u kemm Abram it-tnejn kellhom jimxu l-mixja tagħhom biex tikber il-fidi tagħhom, kellhom joqogħdu attenti li jimxuha sal-aħħar u kienu ġew ittestjati. U x'jiġri allura meta niġu ttestjati? U hawnhekk issa ħanidħlu fuq dak li kiteb ir-Re David u ħanaqraw 3 skritturi tar-Re David u ħanibdew minn Salm 141. Dejjem araw li jkollkom il-Bibja magħkom biex magħna tkunu tistgħu ssegwu daw l-iskritturi li nkunu qed intukom. Salm 141 vers 99 naraw xejn. Ħarisni mix-xibka li firxu għalija min-nassa ta' dawk li jagħmlu il-ħażel. Issa aħna nafu li in-nassa l-annimal jagħmlu wielu fl-art biex meta jkun miexi jinqabad fiha. Mela qed naraw anki David jaf li jisma' din hija mixja u li l-edewwa tiegħu qed jagħmlu n-nases fiha biex iwaqqgħuh. U David qed jitlob l-Alla sabiex jgħinu ħalli jeqpa' sod. U hekk irridu nagħmlu aħna. Aħna m'għandniex garanzija li l-għadu mhux se ttantana, anzi dak huwa xogħol l-għadu li jittantana. Imma xogħolna hu illi nitolbu l-Alla ħalli jtina l-qawwa, jtina l-fidi, jtina s-saħħa, jtina l-erf, dik l-importanti dik li ħanaraw f'dan il-lezzjonijiet ta' Alla jtina l-arfa tal-kelma tiegħu sabiex ma naqgħux dawk in-nases. Bħal meta jgħidulek illi m'għadekx taħt il-liġi. Qed iwaqqgħu ġo nassa kif ma taqax fiha din nassa jekk inti għandek l-erf tal-kelma talla. Jekk inti għandek l-erf tal-kelma talla, jekk inti taf il-kelma talla x'inhi tgħid, inti ma taqax dik in-nassa. Jekk inti taf li Alla qed jgħidlek ftakar biex iżżomm il-jum tas-Sibt Qaddis, inti m'intix ħataqa' għal dik in-nassa li m'għandniex għalfejn nżommu s-Sibt Qaddis. Jekk inti waħed minn dawk illi qed taqra l-kelma talla u taf bl-arfin tal-kelma talla illi hemm laħam illi mhuwiex ikel għalina u għalli qed jgħidilna tikluħx, ma taqax għan-nassa ma tgħidilek illum tista' tiekol kollox. Ma taqax għan-nassa ma tgħidulek isma' llum m'għadniex niċċelebraw il-festi talla, llum hemm festi li ħarġet bihom il-Knisja Rumana Kattolika u l-Knisja Evanġelika dika moderna Amerikana nsejħilha ikkupjat mingħand il-Knisja Rumana Kattolika għax din l-ironija. Il-Knisja Evanġelika ħarġet minn ġo Knisja ta' Ruma għax ma tridx li tkun parti minnha minħabba l-paganiżmu li fiha u fl-istess ħin adattat il-festi pagani li l-Knisja Rumana Kattolika ħarġet bihom. U daw huma n-nasas li rridu noqogħdu attenti minnhom. Daw huma n-nasas li jagħmilek il-bniedem fi triq, daw huma li qed jipprova jpoġġu quddiemek ix-xitan u ħafna qed jaqgħu għalihom. Araw xi jgħid ukoll Salm Did-darba ħammorru 142, kapitlu 142 ta' Salm u vers 4. Salmi 142 vers 4 jarek ara. X'in ruħi ġo fija timfena, inti tkun taf minn xiex għaddej.
fi triq li fiha nimxi, tisimgħuha, fi triq li fiha nimxi huma ħbew nassa għalija. U dak li qed jiġrilhom ħafna kredenti, dawk li qed jiġrilhom ħafna Kristjani hemm min-nassa u qed jaqgħu ġo fiha. Għaliex qed jafdaw fil-bniedem ta' qudiemhom u mhumiex jaqraw il-kelma t'Alla li huwa ħażin. Imma huwa ħażin aktar jekk qed taqra l-kelma t'Alla qed tara miktub x'għandek tagħmlu teqpa' tgħid le mhux hekk irrid nagħmel għax l-għalliem spiritwali tiegħi mhux hekk qiegħed jgħid. Ejja naraw salm ieħor, salm importanti dan il-vers, wieħed mill-isbaħ vrus li hemm fil-kelma t'Alla għall-qas fl-opinjoni tiegħi. Salm 119 fejn is-salmista jikteb hekk ara Salm 119 vers 105 jgħid hekk is-salmista David: Fanal għal riġlejja l-kelma tiegħek u dawl fil-modija tiegħi. Mela, dawl fil-modija, modija xi ħaġa rridu ngħaddu minnha. Minn fejn ħanagħmlu din il-mixja, għalhekk qedtilkom hemm min qed jagħmel il-mixja u għaddej minn modija differenti. Aħna rridu ngħaddu minn din il-modija fejn il-kelma t'Alla li hija d-dawl qed turina biex immorru. U jekk inti taqra l-kelma t'Alla imkien ma ssib biex tiċċelebra festi pagani, imkien ma ssib li tista' tikol kollox, imkien ma ssib li llum tista' ma żżommx il-jum tas-sibt qaddis, imkien ma ssibhom dal-affarijiet. Il-kelma t'Alla li hija dawl u tkellimna fuqha anke fl-aħħar sensiela kif dik il-munita, dik il-mara li tilfet il-munita sabbitha għaxxelet id-dawl, bħalma aħna ta' Malta Messjanika sibna l-verità fil-kmandament biex iżżomm il-jum qaddis meta ftaħna l-Bibja u bdejna naqrawha aħna. Għaliex għax il-Bibja hija id-dawl. Imma meta inti għandek bniedem bejnek u bejn il-kelma t'Alla dak il-bniedem qed jostokolalek dak id-dawl u qed iħalli biss id-dawl li jridu jgħaddi għal għandek biex tkun tista' tiġi kontrollat. Aħna kemm xi ħadd li nażlu jikkontrollana huwa Alla. Taħt Alla rridu noqogħdu. Taħt il-liġi tiegħu. Meta inti toqgħod taħt il-liġi tiegħu, allura m'għandek l-ebda problema tissottometti taħt il-mexxej tiegħek. Imma meta l-mexxej tiegħek qed itik opinjonijiet tal-im differenti kontra l-kelma t'Alla, fl-opinjoni tiegħi x'nista' ngħidilkom aħarbu minn hemm ħbieb. Aħarbu minn hemm. Nerġa' Salm 119 vers 105 fanal għal riġlejja l-kelma tiegħek u dawl fil-modija tiegħi. Dan għad-dawl mija xejn għajr dik li ħafna jsejħula it-Tora. Mbagħad min irid ibeżza n-nies isejħilha il-liġi u aħna fi ftit kliem inkoll insejħula l-10 kmandamenti. Jekk inti timxi wara l-10 kmandamenti, inti għaddej mill-modija tajba. U l-ebda nassa ma taqa' fiha sakemm inti tiqpa' timxi wara l-10 kmandamenti, mhux 9, l-10 li huma. Nerġa' ngħid bħalma qedtilkom fis-sensiela ta' qabel din. Jiena nemmen li hemm ħafna Kristjani li jobdu l-Alla u ma jgħidux kelma b'oħra, ma jisqarrux kelma ħażina. Naf Kristjani li ma jidawx, ma joqtlux, ma jħallsux li affarijiet ta' ħadd ieħor. Naf daw il-Kristjani jħobbu lill-Alla u jemnu li hemm Alla wieħed. U daw l-istess Kristjani naf li anke t-tieni kmandament iżommu ma jidurawx idoli, mhux biss statwi jiġifieri ma idoli. Anke nies ma jidurawhomx. Imma qed jaqgħu fin-nassa il għaliex is-sibt qaddis qegħdin jirriġettawh. Issa aħna kif għedtilkom ukoll għaddejjin mill-mixja spiritwali tagħna. Anke aħna ta' Messjanik Malta, ta' Malta Messjanika l-komunità. Aħna għaddejjin minn din il-mixja spiritwali. U ħanaslu hemmhekk biss meta nagħlqu għajnejna u ngħaddu għall-eternità walla l-missier. Ma sakemm għadna fuq din l-art nieqgħu għaddejjin minn din il-mixja. U għaldaqstant bħal Abram, bħal Mose u bħal Re David aħna wkoll niġu eżaminati minn Alla. U aħna wkoll insibu ostakoli u nasess f'din il-mixja. Kemm insibu, kemm naqgħu jekk ma noqgħodux attenti. Anzi, aktar insibu għax jekk l-għadu jaf li qed timxi fil-verità jipprova jwaffqek. U għaldaqstant da jurrina illi sissa għadna ma wasalniex fejn għandna naslu u għalhekk irridu noqogħdu attenti. Anzi huwa Jaxxua stess permezz
Vangelo ta' Mattew, jekk naqraw il-Vangelo ta' Mattew kapitlu 24 vers 13, jaqrek kara, imma min jeqpa' jżomm sħiħ sal-aħħar dan isalva. Titteqpa' żomm sħiħ sal-aħħar fiex? Mhux li timxi wara Alla, mhux li tobdi lil Alla li tkun obbedjenti u jekk inti tkun obbedjenti lejx tkun obbedjenti. Jekk Alla m'għandux liġi, jekk Alla m'għandux kelma lejx tkun obbedjenti. Għalhekk nafu li għadha hemm il-liġi u rridu nimxu waraha, irridu nkunu obbedjenti lejn l-istruzzjonijiet tal-Alla, irridu nemmnu Alla x'qalilna u rridu nimxu wara dak li Alla qalilna. Dak li tfisser illi neqpaw sħaħ sal-aħħar anke l-Apostlu Pawlu. L-Apostlu Pawlu fit-tieni ittra lil Timotju kapitlu 4 vers 7 pereżempju kitiblu hekk ara. Qabatt it-taqbida tajba, temmejt il-ġirja, ħarist il-fidi. Mela kif temma l-ġirja Pawlu, kif spiċċa il-mixja tiegħu Pawlu billi ħares il-fidi. U fuq il-fidi kull darba nistgħu noqogħdu nitkellmu anke x'qal Ġakob. Orini l-fidi tiegħek mingħajr l-opri u jien nurik il-fidi tiegħi bl-opri. L-opri ma jfissirx li tagħti l-karità ta'. Opri ma jfissirx li tagħti l-għexur u l-offerti ta'. L-opri li ġad bħajt titkellem fuqhom huma li ma jum qaddis iż-żomm inti. X'festi qed tiċċelebra jekk verament temmen falla ta' Abraham, ta' Iżakk u ta' Ġakob, jekk inti verament imlaqqam ma' Iżrael, x'festi qed iżżomm il-festi ta' Alla ta' Iżrael jew il-festi tal-Knisja Rumana Kattolika jew dik Evanġelika? Wara min qed timxi. U għalhekk irridu nħarsu il-fidi tagħna sa l-aħħar. Il-kelma Ebrajka għal-kelma mixja fil-fattija dik li jinsejħula il-ħalaħa. ħalaħa hija l-kelma mixja bl-Ebrajk. U ma tfissirx sempliċiment mixja. Meta inti ħatoħroġ tippassiġġa mal-familja tiegħek jew mal-mara tiegħek jew mar-raġel tiegħek ma tedilix imxi ħammorru ħalaħa illa għaliex għax il-kelma ħalaħa għalkemm tfisser mixja imma tfisser illi timxi mal-liġi ta' Alla il-Missier. Dik li tfisser il-kelma ħalaħa li timxi fit-treqa ta' Alla, li timxi wara l-liġi tiegħu, wara l-istruzzjoni tiegħu, wara l-10 mandamenti. Għalhekk qedtilkom hawn min qiegħed fil-mixja, imma qiegħed fil-modija, qiegħed fil-passaġġ il-ħażin għax hekk qed jimxi. U mhux isegwu l-mandamenti kollha, kull ġiex passi da jew ngħidu kull 6 passi ma' 7 pass qed isib nassa biex ma jżommx is-7 pass il-jum qaddis tas-sibt u jaqa' u jerġa' jagħmel 6 passi oħra u jerġa' jaqa' u jaqpa' jaqa' ġimgħa wara ġimgħa wara ġimgħa wara ġimgħa. Għaliex għax irid iwebbes rasu u ma jridx jemmen illi illum aħna bħala kreatura ġdida iva rridu nżommu il-jum qaddis tas-sibt. Ma tistax tkun kreatura ġdida jekk ma temminx, jekk ma timxix il-ħalaħa, il-mixja. Ma tistax tkun kreatura ġdida jekk ma timxix mal-liġi tal-Alla. Ma tistax tkun kreatura ġdida jekk m'intix iżżomm it-Tora. M'intix kreatura ġdida jekk m'intix iżżomm il-jum tas-sibt qaddis, jekk m'intix tiċċelebra l-festi, jekk għadak qed tikol laħam li Alla qalilna mhuwiex ikel għalikom. U mhux qed nirreferi għal-laħam kollu. Hemm laħam illi Alla qal nisma' da mhuwiex ikel għalikom tiklux. U mhux qed timxi il-ħalaħa jekk inti temmen li m'għadekx taħt il-liġi ħabib tiegħi. M'intix għaddej mill-modija tajba, m'intix għaddej mill-passaġġ it-tajjeb. Din hija xi ħaġa fil-fatt li Pawlu issemmi l-Apostlu Pawli issemmi fid-difiża tiegħu meta kien qiegħed jiddefendi ruħu qudiem il-kap Ruman, qudiem il-ġeneral Ruman u jekk intom tiftħu l-Bibja tagħkom fil-ktieb ta' l-Atti tal-Apostli kapitlu 24 vers 14 hemm il-passaġġ jaqra hekk ara. Jiena dan nisqallek skont it-triq tal-mulej li huma jgħidu la setta jien naqdi lill-Alla ta' missirietna u nemmen dak kollu li hemm fil-liġi u fil-profeti.
X'qed jgħid Pawlu hawn? Pawlu qed jgħid isma' jiena Kristjan. Alla volja il-Kristjani jsejħulhom setta Alla qas fi żmien Pawlu. Fi żmien Pawlu l-Kristjani kienu jsejħulhom setta. Pawlu qallhom jiena bħal dawk nemmen f'Jexua l-Messija. Imma xorta nemmen dak kollu li hemm miktub fil-liġi u fil-profeti. Li qed jgħidlu nemmen ifisser li kien jagħmlu. Pawlu li kien jemmen f'Jexua l-Messija xorta baqa' jżomm is-sibt qaddis. Pawlu li kien jemmen f'Jexua l-Messija xorta kien jiċċelebra il-festi tal-mulej. U jekk intom taqraw il-litri li għandu Pawlu kemm il-darba jgħidilhom jeħtieġ li fi ftit żmien oħra nkun Ġerusalemm. Il għaliex kienet ġejja l-festa tal-Għid il-Kbir, kienet ġejja l-festa ta' Pentekoste. U għalhekk Pawlu ħtieġlu li jkun qiegħed f'Ġerusalemm għax il-liġi tal-Alla kienet titlob meta kien hemm it-Tempju. U dak li qed jgħid Pawlu qed jgħid isma' jiena nemmen f'Jexua, jien Kristjan. Imma ma jfissirx li mhux nimxi mal-liġi, ma jfissirx li mhux nobdi għal-liġi, ma jfissirx li mhux nobdi dak li qed jgħidu l-profeti. U hekk tittamel hekk. Tittamel int ħabib. Hekk tittamel int ħabiba. Jekk inti verament tissegwu lil Alla, jekk inti verament imlaqqam ma' Iżrael, jekk inti verament tittimxi wara Alla ta' Iżrael, jekk inti verament imlaqqam, allura inti tittimxi wara il-liġi tal-Alla, wara it-Tora, wara il-kmandamenti tal-Alla. U nerġa' ngħid wara l-10 u mhux wara 9. Dak li jfisser li timxi l-mixja, dik li tfisser il-ħalaħa, jfisser li temmen f'Jexua u tobdi l-liġi, it-Tora, il-liġi tal-Alla, dik li tfisser. Hija xi ħaġa litteralment kontraditorja li tgħid illi inti kreatura ġdida imma m'intix taħt il-liġi. Ma jistax ikun, jekk inti m'intix taħt il-liġi, inti m'intix kreatura ġdida, ma nbidel xejn fik. X'inbidel fik? Mhux xorta qbajt tiċċelebra festi pagani, mhux xorta qbajt tiekol dak kollu li mhux tajjeb għal saħħtek. Mhux xorta qbajt iżżomm il-jum li trid inti qaddis. Meta Alla mela ċara qal isma' is-seba' jum qaddistu jien. Jekk intom ma tafux jiġifieri il-kelma qaddist, morru studjaw. Alla biedek u qaddis, jiġifieri issepara is-seba' jum għalih. Hija nassa fil-passaġġ tiegħek, hija nassa fil-mixja tiegħek li jgħidulek illum tista' iżżomm liema ġurnata trid, jew inkella tista' ma żżomm xejn għax Jexua żammu għalik. Ħbib tiegħi hija nassa li ħafna kredenti, ħafna Kristjani qed jaqgħu fiha din. ħafna jaqraw ir-raba' kmandament xi jgħid. Illa lix minn aħniex nemnuh, illa lix mintomx iżommu r-raba' kmandament. X'qed iżommkom milli taċċettaw il-kelma tal-Alla sħiħa. Nerġa' ngħid hija kontraditorja, ma jistax ikun illi inti temmen illum tgħid li inti kreatura ġdida imma ma temminx li għadna irridu nimxu taħt il-liġi ta' Alla il-Missier. Din hija xi ħaġa illi Pawlu jitkellem fuqha fil-littra li hu stess kiteb l-Efesin. U il-programm tagħna din is-sensiela fuq hekk se tkun fuq din littra li Pawlu kiteb lin-nies li kien hemm f'Efesu biex jispjegalhom fuq din il-mixja li aħna wkoll qegħdin nitkellmu fuqha. Imma għaldaqstant għallum f'dana il-programm sejrin nifqu ħalli issa darb'oħra niftħu u naraw Pawlu x'qed jgħid f'din litra li kiteb l-Efesin fuq din il-famuża ħalaħa, fuq din il-famuża mixja li aħna illum mixin. Allura nħeġġek biex ma titlifx il-programm ta' wara dan. Imma mhux hekk biss inħeġġek ukoll tiftaħ il-kelma tagħna, mur aqra x'qed jgħid f'Esodu kapitlu 20 vers 8, ara kif ir-raba' kmandament huwa l-uniku kmandament li Alla qed jgħidilna ftakru. Qed jgħidilna ftakru biex iżżommu l-jum tas-sibt qaddis, jiġifieri tinsewx, illa għaliex qalilna tinsewx Alla. Għax Alla kien jaf li matul iż-żmien aħna ser ninsew, il-jum tas-sibt kien ser jintelef. Meta l-poplu ġie inferrex barra minn Iżrael u mġie li jgħix mal-pagani.
il-poplu tal-Alla tħallat mal-pagani b'tali mod li issa qed jedura l-Alla tal-pagani u mhux qed jedura lill-Alla ta' Iżrael. Mhux qed jedura lill-Alla ta' Abraham, ta' Iżak u ta' Ġakob. Anke jekk ngħidu li qed nadoraw lill-istess Alla ta' Iżrael, ħafna Kristjani qed jaduraw l-Alla ta' Iżrael bil-mod kif iridu huma mhux bil-mod kif irid Alla u ma ninsawx xi ġralhom Nadab u Abihu meta marru jqimu l-Alla, marru jadulaw l-Alla, marru jfaħru l-Alla kif ħasbu li jistgħu jagħmlu huma u daħlu fil-post l-aktar qaddis mingħajr ma Alla ordnalhom u offrow sagrifiċċju li Alla ma rridx. Hekk se jiġrilhom ħafna kredenti, hekk se jiġrilhom ħafna Kristjani. Ħafna Kristjani se jaqgħu f'din in-nassa se jintilfu. Illa lix qed isibu din nassa ġimgħa wara ġimgħa wara ġimgħa fit-triq tagħhom fejn jidħol l-ikel ħafna mill-Kristjani qed isibu din nassa kuljum. Fejn jidħlu l-festi ħafna Kristjani qed isibu din nassa kull sena u naqgħu fihom, ħafna qed jaqgħu fihom. Kull ġimgħa ħafna Kristjani jaqgħu fin-nassa tas-Sibt Qaddis li ma jżommuhx. Ħafna Kristjani kuljum jaqgħu fin-nassa tal-ikel jemmnu li jistgħu jieklu kull tip ta' laħam meta laqalilna ċertu laħam li hu maħmud tikluhx. Ħafna Kristjani kull sena jżommu l-festi pagani u jaqgħu f'dik in-nassa li llum m'għandniex għalfejn iċċelebraw il-fisti tal-Alla l-Missier. Morru qraw fuq il-festi u araw kif Alla qal daw il-festi tridu tiċċelebrawhom kull sena minn ġenerazzjoni għall-oħra. Ma jifqux. Dejjem irridu niftakru il-pjan tas-salvazzjoni kull sena permezz ta' daw il-festi. Dan huwa l-messaġġ ta' dan il-programm ta' din is-sensiela ħabib tiegħi. Kif qedtilkom programm ieħor nibdew nitkellmu allura fuq dak li Pawlu kiteb il-Efesin, niftħuh, infissruh, naraw Pawlu x'qed jgħid, xi tfisser din il-mixja, x'inhi din il-ħalaħa, din il-mixja li aħna bħala kredenti rridu nimxu. Dak għal nibdew issa mill-programm li jmiss wara dan. Alla stant nitlobkom biex ma titilfuhx ħbib tiegħi. Illa għaliex jiftaħ l-għajnejn għall-verità tal-kelma tal-Alla. U allura sakemm narakom fi programm ieħor fisem sħabi ta' Malta Messjanika insellmilkom.